Robert Abela li fl-2019 kien il-konsulent tal-kabinet ta' Joseph Muscat ma ħaxx il-ħtieġa li jikkummenta dwar dak żvelat il-ħadd mis-Sunday Times of Malta fejn sar magħruf li l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi kien kiseb l-approvazzjoni tal-kabinet biex iffirma ftehim minn wara dar il-poplu Malti u li jorbotna li nħallsu l-miljuni kemm il-darba jaqaddil tal-isptarijiet. Il-gazzetta qalet li l-minuti tal-kabinet indikaw li Konrad Mizzi ta' deskrizzjoni verbali li sħabu u saħansitra talab approvazzjoni għaddil ta' 100 miljun euro, approvazzjoni li natatlu. Iżda Robert Abela skiet assolut matul il-jum tal-ħadd, speċjalment matul l-attività biex il-Labor jiġbor il-flus għall-elezzjoni ġenerali. Minflok intervistat mill-preżentatur Laburista fuq l-istazzjon televiżiv tal-partit, Abela ftaħar li matul il-perjodu tal-pandemija il-gvern tiegħu għamel proġetti infrastrutturali kbar li tejbu s-sitwazzjoni ta' traffiku. Nsemmi il-bidliet infrastrutturali li għamilna fil-pajjiż, il-proġetti kbar li kienu meħtieġ anka biex tejjibna s-sitwazzjoni ta' traffiku fil-pajjiż. Iżda ma qalx li dawn l-istess proġetti fl-aħħar ġimgħat spiċċaw marqa bix-xita. Minnaħa l-oħra Abela reġa' prova jattixtur il-gvern tiegħu għal mod kif daħħal baġla liġi dwar l-użu tal-kannabis billi semma eżempju relatat ma' dekriminalizzazzjoni ta' droga xi ħaġa li ilha fis-seħħ mill-2015 u li dwarha jaqblu iż-żewġ partiti. Fl-istess waqt reġa' attakka lil min ikkritika lill-gvern talli ma saritx il-konsultazzjoni kollha meħtieġa. Fortunatament kontra ħadd ieħor illi għażel qas jieħu pożizzjoni anka f'proċessu mbagħad ta' konsultazzjoni pubblika. Dwar il-pandemija, il-Prim Ministru qal li din għadha magħna u fadli l-axxur. Barra minn hekk qal li wieħed m'għandux iqis dan il-miliet daqs li kieku xi wieħed bħal dak li konna mdorrijin ngħixu qabel il-pandemija. Propju fil-jum meta pajjiżna fakkar il-qtil kiesaħu bieret ta' Raymond Caruana 35 sen ilu fattak mill-Partitarji Soċjalisti, Robert Abela ftaħar li hu l-partit tiegħu huma soċjalisti. Twemmin soċjali u soċjalista l-kburi li aħna nħadmu. Sa dan it-tant il-Prim Ministru sab il-ħin jikkritika l-inċentivi ambjentali li kien għamel Gvern Nazzjonalista fl-istess waqt li ftaħar bil-proġett tal-Park Nazzjonali Ftaqali, investiment li sar mill-Gvern Nazzjonalista fl-2009 u li l-Labor fil-Gvern ħalli jikrolla biex issa ta' parsi reġa' fetħu.